Il-proġett tal-Kappara b'investiment ta' iktar minn 22 miljun euro se jwassal biex il-konġestjoni mar-roundabout tal-Kappara tonqos b'50%. F'laqgħa teknika, iċ-Chairman ta' Transport Malta James Piscopo qal li dan il-proġett ifisser investiment fil-kapaċità tan-netwerk u rremarka li l-aħħar investiment simili kien dak li sar fil-mini ta' Santa Venera 20 sena ilu. F'arterja prinċipali li minnha ta' kuljum jgħaddu ma' 90,000 karozza, ix-xogħol se jkopri distanza ta' 1200 metru u se jieħu 77 ġimgħa biex jitlesta. Il-project leader Antoinette Conti tat ħarsa lejn l-ewwel 3 fażijiet minn 10. Fażi 0 tikkonsisti fil-preparamenti tar-rotot alternattivi u tneħħija tas-siġar mir-roundabout. Transport Malta għamlet studju tal-erja u rat fl-erja tal-madwar bażikament in-naħa ta' min ġej min-naħa tal-Coast Road u min ġej min-naħa tas-Sawt ta' Malta u n-naħa tal-Gżira ta' Slim, etc. Identifikat numru ta' bottlenecks li bħalissa qegħdin hemmhekk u għamlet u qed tagħmel ukoll upgrades neċessarji biex dawn il-bottlenecks kemm jista' jkun jitneħħew. L-ewwel fażi li se ssir fil-ġimgħat li ġejjin tikkonsisti mit-twessieħ ta' triq u l-preparamenti għall-cables tal-Eni Malta. Biex lejn l-aħħar ta' Mejju tibda t-tieni fażi fejn se jkun hemm l-ewwel interruzzjonijiet fit-traffiku. Il-kontrattur se jkun qed jagħmel connections tal-Eni Malta. Issa, x-xogħlijiet kemm jista' jkun qegħdin nippjanawhom milli jkunu qegħdin isiru bil-lejl, però minħabba s-sensittività tal-erja fejn jidħol supply tad-dawl jista' jkun li jkun hemm xi overspill fil-ġurnata. Allura hemmhekk qegħdin nikkonsidraw li jista' jkun hemm l-ewwel bżonn li l-pubbliku jibda juża l-alternative routes. Minħabba li l-junction tal-Kappara se tkun sit ta' kostruzzjoni, il-kuntratturi xtaqu li tingħalaq kompletament. Madankollu saret enfasi biex dan ma jsirx. Kemm jista' jkun ħankun qegħdin inħallu l-lanes miftuħin tal-inqas anke waqt ix-xogħlijiet lejn waħda l fuq u lejn waħda l-isfel. Però Transport Malta ħad tkun qiegħda tirriklama numru ta' rotot alternattivi li l-pubbliku ħajkun jista' juża biex ovvjament jevita l-erja. Dan ir-reklamar se jkun qed isir permezz tal-użu tas-sinjali elettroniċi imwaħla riċentament u kif ukoll permezz tal-app li tista' titniżżel minn fuq www.maltestraffic.com. Transport Malta se tintroduċi miżuri sabiex jiġu minimizzati problemi ta' traffiku. Fost dawn hemm it-tneħħija ta' parkeġġi, junctions stranġati biex jiffaċilitaw it-traffiku u l-priority lanes bejn Taslima u Taxbix se jiġu sospiżi.